Mela qed nitkellmu l-aktar fuq ħaxix, vegetables, tajjeb. U hawnhekk għandaħlu naqra complex carbs jgħidulhom, complex carbohydrates illi juħut minnhom ukoll jagħmlu daqsxejn ta' overlapping, jiġri daw it-tnejn jistgħu jkunu relatati ma' xulxin toqgħodx tinkwieta illi jkunu bleżat maqsumin fin-nofs. U ma' hawnhekk jiena inħobb inżid ukoll plus extra virgin olive oil. Extra virgin olive oil. Tajjeb, libtilhom għax ma kienx hemm fejn nikteb. Mela, għaliex huwa importanti wkoll li ndaħlu daqsxejn ta' good fats. Il-good fats importanti li ma jkunux ftit wisq fid-dieta tagħna għal sempliċi raġuni li f'każijiet estremi, mela min idum ħafna anke ma jkol ċertu fats, anke jibdew jaffettwaw daqsxejn is-sexual hormones tagħna, eh? Issa, apparti l-affarijiet relatati mas-sodda, hemm ukoll funzjonijiet bħal pereżempju fil-ġin dak jidru t-testosteron. Illi huwa relatat ħafna anke mas-saħħa, ma' dik iċ-ċertu drive li jkollok matul il-ġurnata, dik iċ-ċertu grinta. Naturalment mhux għall-irġiel biss imma anke għan-nisa, però insomma l-irġiel l-aktar li ħajinnutaw daw it-tip ta' issues. Ikun hemm nisa illi meta jmorru low fat esaġerat anke jibda jkollhom problemi ta' hormones relatati mas-cycle. Relatati forsi anka ma meta bniet ma tipprovi tinqabad ilha jew le, eccetera, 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 mhux se nidħol f'dettalji ta' tobba. Imma naħseb fimtu l-kunċett illi meta anka pereżempju għax weħilna ħanerġa' mur fejn ikun. In-nutritionist tgħidlek naqqas naqra pereżempju mill-complex carbs u tgħidlek li ma ta' tagħmlilek aktar faċli pereżempju xi tkun taf inti x'inti tikol jew x'idea li qed tikol. U żidhom protein, dan il-protein isibu illi jaħraq ħafna iktar kaloriji anka fil-proċess ta' digestion fost oħrajn milli l-carbohydrates. Mela, jekk jiena kilt ejja ngħidu chicken breast illi fiha 100 kalorija u mbagħad ħanqabbilha ma' 100 kalorija li ġejjin mir-ross eżempju, qed nivvinta tax ir-ross pjuttost huwa wieħed mill-aħjar complex carbohydrates. Imma żewġ anka tipi ta' ikel it-tnejn huma tajbin, tajjeb, tal-protein ħajjaħraq aktar. Għax il-proteini minnhom infushom madwar 25% tagħhom jibdew jinħarqu fil-proċess ta' digestion meta aħna wara li kilnihom madwar 25% tagħhom ma jiġux storjati. Mela, għandi daqsxejn tips oħra żgħar. Kif ħa naraw aħna illi kemm jista' jkun nippreferu nagħtu sinjal lill-ġisem illi jaħraq aktar xaħam milli sempliċiment any weight u dak l-any weight speċjalment ma rridux illi jkun masil, għax aħna dak il-masil. Tant huwa bżonn jus għall-metabolizmu tagħna biex naħarqu aktar xaħam, kemm hu bżonn jus ukoll biex nidru toned minn flok imdent lean jew inkella mpaħħin, nibqgħu nidru anke iżgħar fletta, etc. Illi parir ieħor apparti ovvjament li nagħmlu dawn l-exercises hawnhekk nagħmlu nofsija kollox. Parir tiegħi jkun minn tagħlim qasdar tgħid fil-ġimgħa, idealment klieta kollox. Nofsija kollox dejjem ħa jkun hawn coach hawnhekk pereżempju li ħa tgħidilna jew jgħidilna x'ħanamlu. Turun juruna l-exercises, iduru maħna biex jew li qed nagħmlu hom sew, eċetera, eċetera. F'ambjent aria kondizzjonata, fannijiet, mużika, air purifier minħabba, any viruses illi jista' jkun hemm, whatever, insomma. Tajjeb, apparti dak ir-resistance training, kemm importanti illi kif jgħidu bl-Ingliż, we die it down slowly. Mhux ngħid minn għada jien ħadda nieħu fiha biss. Mhux nibda ngħid jien ara ħa naqta' tliet kwarti tal-ikel li qed nikol jekk qed tikol b'mod eżaġerat. Tali mod li taqta' tliet kwarti tal-ikel diġà jkun jagħmel sens. Hemmhekk ngħidlek iva, imma normalment again fuq parir ta' nutritionist dejjem ħajkolna bejn wieħed u ieħor din is-sistema. Illi hija t-tip ta' exercise li qed nagħmlu aħna. Għall-iskopijiet tagħna ta' fat loss, nofs il-platt ikun idealment protein. U tgħidli kemm il-platt ħa nieħu. Skont inti kif ħatqassam il-ġurnata. Jekk għandek bżonn 2000 kalorija, jista' jkun anke fuq parir tan-nutritionist jew nitkellem magħha, tikolhom fuq darbtejn, lunch u dinner. Hemm min jgħid li jiena nippreferi ndaħħal naqra snack, mela l-platt tal-lunch tad-dinner ħajġ kien xi ftit, waqt li jibqa' jżomm l-istess proporzjon. Mela xorta volja platt x'kien, idealment xorta ħajbqa' bejn wieħed u ieħor nofsu protein. Biex indaħħal platt ieħor żgħir, jew inkella snack ieħor żgħir li mhux bil-forsi jkun ġo platt jista' jkun anke xi dritt li tieħu jew naturalment xi snack. Għal nejdu għana xie krik joket bil-lewks, jew per eżempju tajta minn xie tuna selib, minn xie fej kun ġoplat, tifim nix ħazin. Imma l-kontenut ta' dak li ħati jkoll iwa, kemm jista' jkun jibqa' jżomm
dan l-ambjent. U imbagħad meta neħlu li nibdew innaqsu mill-ikel aktar xorta jibqa' dal-proporzjoni ma jgħin jerġa' jixkien il-platt, mhux nibdew naqtaw l-ikel mill-ewwel u kważi ma niklu xejn mill-ewwel, għax jekk imbagħad neħlu ħan inqabdu f'żewġ soluzzjoni, żewġ mhux soluzzjoni waħed l-kelma, żewġ options. Skużawni tlifta l-kelma bil-Malti, żewġ għażliet. Emmi, għanna għazla illi nżidu aktar l-exercise. Issa nafu l-ħajja kif inni, jekk jiena pereżempju diġà qed nagħmel tlieta erba' fil-ġimgħa avolli nofsija kollox, forsi dak huwa l-aktar li nista' nagħmel. Tajjeb plus illi aħna dur nidu ħsieb setturi oħra tal-ħajja, ma nistax inkun dejjem għajjien jew għajjiena għal affarijiet l-oħra li qed nagħmel, l-exercise ħajtin enerġija, imma too much exercise jista' jkun jgħajjini. Jew inkella l-għażla l-oħra ħafna iktar faċli jekk inkunu ħadna ħsieb minn qabel illi qed nieklu biżejjed u mhux titwis. Huwa illi naqsu ftit mill-ikel illi konna qed nieklu. Mela jekk jiena weħilt, waħda mis-soluzzjonijiet hija li naqqas ftit oħra kif semmejna aktar kmieni f'dan il-video. Dan kien video ġenerali kif qed ngħidilkom dejjem, dejjem ħdu parir tan-nutritionist kwalifikata meta jiġi fuq pariri ta' ikel fejn jidħol exercise. Jekk nista' ngħidkom anke jiena b'mod personali jiena Matteus Grasso minn New Better Life u flimkien hawnhekk. Grazzi għal-nutrition, grazzi għall-exercise. Għall-enfasi li nagħmlu anke fuq l-irqad kemm hu kruċjali biex nimmanġaw l-istress, għax l-istress itelfilna ħafna mill-progress li nistgħu nagħmlu, jitelfilna ħafna mill-paċi li aħna nħossu wkoll, daw it-tliet pilastri flimkien ħajjajnuna ħafna biex kif aħna nixtiequ lil kulħadd NU and Better Life. Tajjeb, mela tistgħu anke tiċċekkjaw l-website tagħna www.nubetterlife.com biex taraw stejjer oħrajn ta' suċċess ta' Maltin oħra bħalna illi flimkien tajjeb b'dak kollu li nagħmlu bħala tim nimxu l-qudiem u nibdew naraw bidliet mhux biss fid-dehra iżda kif inħossuna. Nawguralek is-saħħa u l-ġejjed.